Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li wasal iż-żmien li jibdew isiru testijiet għad-drogi fuq is-sewwieqa biex fost oħrajn ikunu evitati inċidenti fatali tat-traffiku. Fil-fatt din kienet waħda mill-proposti ewlenin li qed tressaq il quddiem l-Istrateġija Nazzjonali li ġiet ippreżentata t-tnejn, strateġija għal 10 snin li ġejjin, b'enfasi kbira li jkun hemm tolleranza żero għal dawk li jsuqu taħt l-influwenza tad-droga. Dan hekk kif fl-aħħar snin pajjiżna affaċċja żieda fin-numru ta' persuni li jagħmlu użu minn sustanzi illeċiti. Fil-fatt investigazzjoni li saret mill-Malta Today tefed dawl fuq is-sitwazzjoni reali tal-beħ ta' droga f'pajjiżna, fejn bħalissa l-iktar droga popolari fost iż-żgħażagħ huma il-kannabis, il-kokaina, l-ekstazi, l-eroina u anke droga sintetika ġdida. Għalkemm informazzjoni li kiseb Net News turi li skont it-trends tan-nies li jfittxu l-għajnuna huwa ċar li hemm żieda fl-użu tal-kokaina u tnaqqis fl-użu tal-eroina. Eżerċizzju li sar mill-Malta Today wera li f'pajjiżna sar iktar faċli li wieħed jakkwista sustanzi illeċiti, fejn fost oħrajn jekk wieħed jasal sa paġefil anke fid-dawl tax-xemx jista' jakkwista droga faċilment. Il-professur Richard Muscat li ħadem fuq it-tfassil tal-Istrateġija Nazzjonali għalli wara proċess ta' konsultazzjoni wiesa li saret ħareġ mod ċar li l-pubbliku ġenerali huwa mħasseb ferm dwar is-sewqan taħt l-influwenza ta' droga. Sar magħruf ukoll li hemm bżonn ta' kampanja edukattiva iktar b'saħħitha f'dan ir-rigward, filwaqt li kien hemm tħassib ukoll dwar l-użu ta' sustanzi illeċiti fuq il-post tax-xogħol. Huwa fatt magħruf li f'dawn l-aħħar 10 snin l-abbuż ta' droga żdied madwar id-dinja kollha, fosthom ukoll f'pajjiżna. Għalhekk huwa żied jgħid li din il-policy se tkun qed tkopri l-ispettru kollu ta' dawk li jagħmlu użu mid-droga. Fost azzjonijiet oħra li se jidħlu fis-seħħ hemm li titnaqqas il-provvista ta' sustanzi illeċiti li jaslu f'pajjiżna. Dan billi jkun hemm koordinament aħjar u iktar infurzar tal-liġijiet. Se jkun hemm ukoll tisħiħ fit-taqsima tas-cybercrime sabiex ikun hemm iktar monitoraġġ ta' tranzizzjonijiet li jsiru fuq l-internet. Fis-stess konferenza tal-aħbarijiet kien aċċennat ukoll ir-realtà fl-użu ta' droga f'pajjiżna qed tinbidel b'mod inkwetanti u dan fost oħrajn minħabba l-introduzzjoni ta' drogi sintetiċi. Kien enfasizzat anke l-bżonn li f'pajjiżna tinqata l-istigma li għadha teżisti fil-konfront tal-persuni li jkollhom il-vizzju ta' droga. Intant il-fatt li matul is-sena li għaddiet il-Pulizija sabet madwar 3,000 kg ta' kokaina b'valur fis-suq ta' 386 miljun euro juri li l-pjaga ta' droga f'pajjiżna infirxet b'mod allarmanti. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jisħaq li jkun hemm iktar ħidma u nfurzar f'dan is-settur sabiex kemm jista' jkun tiġi indirizzata din l-isfida li qed tkisser numru ta' individwi u anke familji.